Ħadd mandara wara li vapur tal-Gozo Channel ħabad ġol kawża tal-maltemp li bħalissa qed jolqot lil pajjiżna. Dan l-inċident ħabbar mill-Ministru għal-Għawdex Justin Caruana waqt li kienet indirizza l-Parlament fil-ħin tal-mistoqsijiet it-tnejn filgħaxija. Sfortunatament illum ġara wkoll inċident għadna nistenna l-full incident report, però iva nista' nikkonferma li vapur minnhom minħabba il-kundizzjonijiet tar-riħ baqa' dieħel ġew wieħed mill-mollijiet, ġarrab ukoll diversi ħsarat ma weġġa ħadd. Il-Ministru Caruana spjegat li l-vapur bil-ħsara se jiddaħħal fit-tarzna għat-tiswija. Qalet li m'hemmx lok għall-allarm u saħqet li l-kumpanija tal-Gozo Channel se tkompli toffri servizz. Però dawn huma affarijiet li ma jidirx li xi ħadd kellu kontroll fuqhom u naħseb li mhix kwistjoni illi wieħed jallarma. Il-kumpanija ħadd tkompli topera b'mod normali, ġifieri ħajkun hemm il-vapur li ħajkun qegħdin jintużaw iktar frekwenti biex ilaħqu mal-timetable li kien hemm. Il-Ministru għal-Għawdex saħqet ukoll li l-inċidenti bħal dawn ifakruna iżjed fil-ħtieġa tal-proġett tal-mina bejn iż-żewġ gżejjer. It-temp huwa dak li hu, ir-riħ huwa dak li hu, u meta jiġru inċidenti bħal dawn wieħed ukoll ikun jista' jifhem ir-realtajiet tagħna l-awċin u għalhekk anke l-importanza tal-proġett tal-konnettività permanenti. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.